Għarrandan ta' din is-sena aħna l-isfijiet qed nipproponu biex bħala pajjiż u bħala nsara nirriflettu fuq il-5 doni mingħand il-Mulej li l-poeta nazzjonali Duncan Msajla ifakkarna fihom fl-Innu Malti. Id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u slim. L-ewwel don huwa d-den, il-kapaċità li wieħed jifhem, jaraf u jiddeċidi li jażel it-tajjeb mill-ħażin. Fl-ewwel ħadd tar-randan nitolbu fis-salm triqatek Mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-kelma tal-Mulej hija kelma ta' erf u mhux ta' bluha, hi kelma li se tagħmillek dejjem il-ġid. L-erf u l-għaqal iwasslu l-koll biex nieħdu deċiżjonijiet li jmorru lil mill-interessi personali. Il-bniedem għaref u l-mexxej għaqli huma dawk li fid-deċiżjonijiet tagħhom jinkludu lil kulħadd, inkluż lil dawk li ġejjin warajna. Jekk nixtiequ li l-kliem tant sabiħ tas-sostenibilità tal-inklużjoni verament ifissru xi ħaġa, iridu nkunu dawn it-tip ta' mexxejja u ċittadini. It-tieni don u l-ħniena li għamilna nixbħu tassew lill-Alla kif ifisser San Pawl, Alla għani fil-ħniena tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna meta aħna konna mejta minħabba dnubietna tagħna ħajja ġdida flimkien ma' Kristu. Bi grazzja intom salvi. Il-Mulej jgħidilna li l-imħabba tagħna trid tkun imħabba ta' modrija u dan kollu jinġabar fil-kelma ħniena. Li tħen tfisser li tgħin lil xi ħadd fil-mument ta' bżonn, imma wkoll li qalbek tħabbad dejjem għall proxmu tiegħek. Li tħen tfisser ukoll li flok tiġġudika, tikkundanna u tkisser persuni oħra minn wara l-iskrin, tażel li f'kull persuna tara dik l-umanità komuni li tagħmilna tassew aħwa. F'dinja fejn hu faċli ħafna nafġu u narmu in-nies bil-kliem u l-emil tagħna, tajjem nistaqsu bliema mod aħna l-insara nistgħu nkunu xhieda tal-ħniena ta' Alla li mingħajr ma tinjora l-verità tfittex dejjem li tolli lil min jinsab maffeċ taħt il-piżijiet tal-ħajja. Fir-randan tajjeb ukoll li bħala nsara nagħmlu l-esperjenza sabiħa tal-ħniena ta' Alla billi nersqu għas-sagrament tal-qrar fejn iltaqgħu mal-għajn tal-ħniena. It-tielet don li jsemmi Duncan fl-Innu Malti u d-don tas-saħħa. Meta naħsbu fuq is-saħħa qed ninkludu is-saħħa fiżika u s-saħħa mentali kif ukoll is-saħħa spiritwali. Bil-mewt u l-qawmin tiegħu Ġesu ġabilna il-kelma salvazzjoni li tfisser benesseri, sigurtà u fl-aħħar mill-aħħar saħħa, salus. Għalhekk il-kelma salvazzjoni propju l-istedina biex inħarsu lejn is-saħħa tagħna mod holistiku. Ġesu jimpurtah minna u jridna l-ġid u jrid ifejjaqna mid-batijiet tagħna. Fir-randan u fl-Għid imqaddes Ġesu ġej fostna bħala t-tabib tar-ruħ. Għandna bżonn nilqgħuh fostna biex inkunu nistgħu infiju. Xi drabi nistgħu wkoll innaqsu ftit mill-għaġla ta' kuljum u nħarsu madwarna. Jista' jkun hemm kollega li għaddejja minn mument diffiċli, ġar li saħħtu marret lura u hom jew missier li tilfu xogħolhom. Li nieqfu, nintebħu, nisemgħu, nkellmu u nakkompanjaw lil xi ħadd li qed ibati tista' tkun l-ikbar għotja ta' karità għal dan iż-żmien tar-randan. Ir-raba' don u l-għaqda li ġejja mill-fatt li nirrispettaw lil xulxin u niddeċidu li naħdmu flimkien u niġbdu ħabel wieħed minkejja li xi drabi ma naqblux kollox. Tajjeb nitolbu għad-don tal-għaqda fil-koppji tagħna, fil-familji, fil-parroċċi u fil-Knisja. Imma nitolbu wkoll għall-għaqda fost il-poplu tal-istat tagħna li din is-sena qiegħed jiċċelebra 60 sena indipendenti u 50 sena Repubblika. Biex nimxu l-qudiem bħala soċjetà għandna l-urġenza niskopru mill-ġdid l-arti tad dialogu rispettuż,
speċjalment fuq livell politiku, id-dialogu ta' spiss interpretat bħala sinjal ta' djufija. Xi drabi għandna tendenza nippreferu persuna li biex toħnoq l-ilħna tal-oħrajn tattakka, twaqqa u tweġġa bi kliema. Dan il-mod, il-ġid komuni qatt ma jista' jintlaħaq u żgur li qatt mhux se niksbu l-għaqda. Hekk kif il-pajjiż qed iħejji ruħu għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali u l-Parlament Ewropew, inħeġġu lil kull minhu involut fil-ħajja pubblika u politika sabiex ma jibżax jażel it-triq kuraġġuża ta' smieħ umli u ta' dialogu rispettuż. Il-ħames u l-aħħar don li nsibu fl-innu Malti u dak ta' sliem. Flajti kbir niftakru fit-tislima tal-Irxoxt, islim għalikom. San George Pireka wkoll kien jisħaq li għandna nilqgħu lil xulxin din it-tislima. Iżda l-paċi ma tiġix mill-kliem jew mill-fom biss, imma mill-qalb. Ma tistax tagħti l-paċi lil ħaddieħor jekk f'qalbek m'għandekx paċi. Kif jinsisti Dunkarm, il-paċi tibqa' dejjem don mill-mulej. Għandna bżonn il-paċi fid-dinja, il-paċi bejnietna, il-paċi fil-familji tagħna u l-paċi f'qalbna. Tista' tkun l-ikbar senjur tad-dinja, imma jekk qalbek m'għandekx il-paċi, inti bniedem fqir. Min għandu l-paċi ikun f'liema ċirkostanzi jkun, jom fl-ikbar barka tal-mulej. Illum faċli naqgħu qalbna quddiem il-ħafna konflitti li għaddejjin fl-Art Imqazza, fl-Ukrajina, fis-Sudan u f'postijiet oħra. Huma l-mexxejja tal-pajjiżi li għandhom is-seta u r-responsabilità iwaqfu din il-qerda assurda. Madankollu aħna lkoll imsejħin inkunu bennejja tal-paċi. Il-paċi jew il-vjolenza ta' bejnietna jiddependu fuq id-deċiżjonijiet kbar u żgħar li nieħdu ta' kuljum. Il-paċi ifrod deċiżjonijiet tajba u responsabbli. Meta ninjoraw il-verità u l-ġustizzja, meta rridu dejjem ikollna raġun u meta s-suċċess u l-flus isiru l-idoli tagħna, inkunu qed niżergħu iż-żerrija tal-vjolenza. Iżda meta nersqu lejn Kristu msallab u rxoxt u nitlu fl-iskola tal-imħabba tal-mulej, inkunu qed ninfetħu għad-don tal-paċi tiegħu biex flimkien miegħu insiru bennejja tal-paċi. Hekk kif bdejna din il-mixja ta' 40 jum, il-barka tagħna fuqna u fuq pajjiżna dik ta' Ġesu stess. Il-paċi magħkom.